Fix-xhieda li l-eks Prim Ministru Gonzi ta' quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi nhar it-Tnejn mhux biss iddefenda l-proklama lil George Farrugia u l-operat politiku ta' Austin Gatt iżda attakka wkoll lill-whistleblower. Meta kien qed ikun mitlub iwieġeb għal mistoqsija dwar x'se tagħmel bħala Prim Ministru biex tal-iskandlu ma jseħħx, Gonzi ħareġ qatta bla ħabel kontra min żvela l-informazzjoni. Allega motivazzjoni politika. Min kellu dik l-informazzjoni fidejh qabel, messu dik l-informazzjoni, ma qatx jistenna li ġejja l-elezzjoni ġenerali biex jirkeb il-karru politiku. Jiġifieri aħna f'pajjiżna permetti li ftit. Gonzi qal li bil-mod kif saru l-affarijiet il-ġlieda kontra l-korruzzjoni saret żiemel politiku. Mbagħad joħroġha lejliet kampanja elettorali, anzi f'nofs kampanja elettorali, Parlament xolt, jiena naħseb Ministru li dak il-kol kemm aħna f'dil-Kamra għandna nikkundannawh bl-iktar mod goff. Iżda mhux l-ewwel darba li kien hemm min sostna li tarif dwar il-każ seta' wasal Kastilja qabel kien żvelat f'Jannar 2013. Issa kien ukoll l-eks deputat nazzjonalista Jeffrey Pullicino Orlando li stqarr ma' One News li mkejjen oħra kienu diġà tkellmu kemm taħt it-tmexxija ta' Gonzi kif ukoll taħt it-tmexxija ta' Enemalta. Waslit li informazzjoni li whistleblower kien qiegħed iwassal informazzjoni fir-rigward ta' skorrettezzi f'dak li għandu x'aqsam il-oil procurement saħansitra minn żmien amministrazzjoni ta' Dr. Enemalta.